Nistennew mela li tibda dina il-tieni tappa għal dan l-istaġun tal-ġokkis mediterrani propju d-darba qed imiss pajjiżna huna il-żwiel huma kollha fil-gaġġeġ rispettivi tagħhom għandna lil-Nikos Herinier, lil-Wilderness Lordswood Minnow kif ukoll għandna bidu uffiċjali din għat-tiġrija fejn mill-ewwel qed naraw li għandna ħruġ inkoraġġanti għal Tunezina hawnhekk li jmur quddiem permezz ta' Minnow sa tat-tant qed naraw li l-Malti Erik Bezina wkoll jitlaq tajjeb kif jagħmel ukoll il-Franċiż Alexander Pile permezz ta' Oli Fliptrick. Fil-fatt Oli Fliptrick palissa tira fit-tieni pożizzjoni. Quddiemna qed inkomplu segwi hawnhekk il-sewwieq mill-Tunezija li huwa Munir Mansuri permezz ta' id-dabba Minnow li titla' fl-ewwel post mbagħad kif għedna għandna il-Franċiż Alexandre Pile bil-żiemel Oli Fliptrick. U qed jara mbagħad il-ħruġ tajjeb ukoll għall-Wilderness misjuq mill-Marokkin Zergam Tami. Huwa Wilderness li jżomm it-tielet post għat-tant il-Malti Erik Bezina jgħat ukoll pożizzjoni Erik Zamiti għal pożizzjoni verament tajjeb hawnhekk fil-istadju tat-tiġrija mfakkarkom permezz ta' Lordswood. Inkomplu segwu din għat-tiġrija kollha raggruppati flimkien meta ġej ukoll l-attakk ta' Russu Kruglin Stanislav permezz ta' Nikos Herinier li kompli jattakka wkoll man-naħa ta' barra. Sa tant għandna kompatta din għat-tiġrija dejjem għandna lil-sewwieq Munir Mansuri permezz ta' Minnow li żomm dejjem l-ewwel post attakkata però kemm minn Nikos Herinier kif ukoll minn Oli Fliptrick. Tiġrija li tara mbagħad lil-Wilderness segwit hemmhekk ukoll minn Genève finalment għandna lil-Lordswood. Nfakkarkom hawnhekk dejjem tiġrija jqosha madwar dawka il-850 metru biex tintemm u tkompli dejjem tara hawnhekk fuq quddiem dejjem lit-Tunezin li huwa Munir Mansuri permezz ta' Minnow li żomm dejjem l-ewwel post attakkata minn Oli Fliptrick. Nfakkarkom taħt il-gwida tal-Franċiż Alexandre Pile. Imbagħad inkomplu naraw ukoll reazzjoni tal-żiemel Nikos Herinier misjum mir-Russu Stanislav Kruklikxin meta joqos madwar 500 metru tim. L-attakk huwa tal-Franċiż però Alexander Pile permezz ta' Oli Fliptrick. Oli Fliptrick u kif ukoll Minnow fl-ewwel żewġ postijiet joqoshom madwar 350 metru. Ġej ukoll l-attakk ta' Ġenev li tipprova tagħmel l-armu tagħha wkoll. Però dejjem għandna sa l-Franċiż Alexandre Pile permezz ta' Oli Fliptrick. Oli Fliptrick quddiem Minnow segwitu wkoll mill-attakk tal-avvanz ta' Ġenev.